Fi 18 ta' ġunju jitfakkar il-jum dinja refugġati. Refugġati u persuna li tkun persegwitata f'pajiza u li tfittex ħajja ħjar f'pajisi Dan l-istat u għa regolarizzat minn konvenzjoni ta' f'fejn 2010 46 persuna kienu rekonosciuti bħala refugjati f'Malta. F'il-wqat li 177 inatawn għajnuna uħra għalli f'pajizom kienem gwerra ċivili jew ġuħ. Dan ifisser il-matul s-sena li għaddiet f'Malta madwar 61% ta' dawk applikaw inataw din it-tip ta' mqabbel mal-medja ta' 25% fil-pajizi tal-Unjoni Ewropea. Din is-sena tħul ta' migranti f'Malta kien rekord habba situazzjoni fil-Libja iżda diġà ġew analizzati 600 applikazzjoni. Inħarġu status tal-rifuġġjat lil-ħamsa minn dawn u għajnuna oħra lil-madwar 400. Intant il-Komissarju għar-refugġati Mario Friggieri għal li ġew u d-djemom kazi ta' migranti li fl-2002 kienu mċħuda lajnuna izda iżda u jiexu fostna bil-moħbi fejn anke kellu mitfall. Minnaħatijaw il-Ministru Karmestud studbonniċi għal il falliment l integrazzjoni ta' dawnin nis jiet jitfa' pressjonijiet fuq ċentri miftuħa.